ninsabu f'xifer ta' kriżi fl-edukazzjoni. Jekk hemm bżonn jien nieħu din il-kwistjoni fil-Parlament. Hekk stqar il-Kummissarju tal-Edukazzjoni fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman Charles Caruana Carabez waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ħabbar li se jkun qed jiftaħ investigazzjoni dwar in-nuqqas ta' għalliema wara li l-Gvern qal li se jkun qed jimpjega għalliema barranin fl-iskejjel tagħna. Caruana Carabez qal li l-problema tan-nuqqas ta' għalliema tħallit teskala tant li jekk mhux se tittieħed azzjoni immedjata, is-sitwazzjoni prekarja li għandna bħalissa f'dan il-qasam se twassal għal kriżi. Il-Gvern ilu snin jaf li fuq ħoġru għandu problema serja e kif qiegħed kull ma jmur jiżdied in-numru ta' għalliema li qed jitilqu xogħolhom għax ma jistgħux jissapportu aktar bil-kundizzjonijiet li għandhom. Dan minn barra n-numru ta' għalliema li jtemmu s-servizz tagħhom u joħorġu bil-pensjoni. Il-problema tkompli tikber meta wieħed iqis li sena wara sena qed jonqos in-numru ta' studenti li qed jażlu il-kors tal-għalliema fl-Università ta' Malta. Ftit tal-jiem ilu il-Ministru Evarist Bartolo bħal donnu rrid jgħid li m'hawnx nuqqas ta' għalliema. Sa fejn naf jien m'għandniex nuqqasijiet. Iżda ftit wara spiċċa għamel U-turn tant illi issa qed jipprova jsolvi sitwazzjoni li qed tippreċipita billi jġib għalliema barranin. Il-Kummissarju tal-Edukazzjoni jemmen li din il-problema ta' fil-bidu tagħha mill-kundizzjonijiet miżeri u l-pagi baxxi li qed jingħataw l-għalliema u li x-xogħol ta' għalliema ma jistax jitkejjel. Net News fl-aħħar jimbagħat sensiela ta' mistoqsijiet lill-Ministru tal-Edukazzjoni propju dwar il-kriżi tal-għalliema, iżda bħalma kien mistenni bqajna bla tweġibiet. U issa kif ninsabu inqas minn ġimgħa bogħod mill-bidu tas-sena skolastika u evidenti li l-Gvern qed ittieħ rasu biex jipprova jsolvi problema li ilu jiknes taħt it-tapit is-snin.